Nilgħakom iżistel spettaturi ta' Net Television għal programm ieħor Spotlight. Programm Spotlight fejn illum se nkunu qegħdin naqsmu lejn il-gżira ta' Għawdex u ħankunu qegħdin nintaqgħu mal-kap eżekuttiv tal-Gozo Business Chamber, Daniel Borċ. Daniel, grazzi tal-ilqajt l-istadina tagħna. Grazzi lilek, Trevor. Daniel, il-Gozo Business Chamber. Di bħal Malta Business Chamber, bħal-Chamber ta' Malta, x'tagħmel eżatt? Il-Gozo Business Chamber jew il-Kamra ta' Negozju għal Għawdex hija organizzazzjoni li din is-sena se tagħlaq 25 sena mit-twaqqif tagħha. Hija assoċjazzjoni li tirrappreżenta ovvjament dawk in-negozjanti jew negozji li joperaw b'xi mod minn Għawdex u għalhekk tipprova tiddefendi l-interessi tagħhom, tara l-problemi tagħhom, toffri soluzzjonijiet, tgħin tirrappreżentahom f'numru tal-aqat u tiffaċilitalhom kemm jista' jkun il-ħajja tagħhom. Minbarr hekk hija organizzazzjoni li toffri wkoll ħafna opportunitajiet ta' edukazzjoni, hija organizzazzjoni li ddu tul dawn l-aħħar 25 sena imbidlet biex tkun tadatta iktar ruħa għar-realtajiet ta' żminijietna. F'xim sens? L-ekonomija ta' Għawdex illum qed tinbidel ukoll. Qabel kellna forsi konna naħsbu f'dik l-industrija li għandha l-post tagħha f'Għawdex, illum qed nitħattu minn kumpaniji u intraprizi li jaħdmu minn Għawdex imma li s-suq tagħhom huwa wieħed globali, bħal pereżempju fis-settur diġitali, fl-aspett ta' marketing, fejn huma ma jaħdmux biss għal klijenti lokali imma anki wkoll għal klijenti barra minn Malta. U dan huwa biss eżempju wieħed. F'dan il-kuntest imma aħna dejjem irridu ngħinu anke bħala Gozo Business Chamber li ngħinu li negozjaw xejn f'din il-bidla, il-bidla diġitali. Il-bidla li huma jarfu l-importanza anki ta' ċertu fatturi li illum se jkollhom iktar importanza ma' żminijiet, bħal pereżempju li ESG kriterja. X'inhi li ESG? Hija għax ħafna forsi jgħidu din x'inhi li ESG kriterja. Hija Environmental, Social and Governance. Li llum l-intrapriżi jridu jagħtu każ tal-aspett ambjentali, tal-aspett soċjali u anki tal-aspett ta' governanza kif jitmexxew. Illum kumpanija għandha dik li hija r-reputazzjoni wkoll. Issa, illum għandek ukoll direttivi tal-Ewropa li għalkemm forsi wieħed jista' jaħseb li inti għandek kumpanija li ma taqax f'dawk il-kriterji kbar ovvjament topera f'Għawdex, imma jekk hi qed toffri servizz, jekk hi qed tesporta lill-intrapriżi oħrajn fl-Ewropa, hija parti mis-supply chain tagħhom, bħalma hi parti mis-supply chain ta' bank. Allura min qed jirrelata miegħek se jara li inti tosserva dawn il-kriterji u hemmhekk nippruvaw indaħlu iktar tarif, iktar awareness fuq dawn it-topics. Ġifieri iċ-chamber hija organizzazzjoni tibdel tadatta, għandha fiha organizzazzjonijiet li jaħdmu f'setturi ġodda, imma għandha wkoll organizzazzjonijiet fiħdana, intraprizi, li ilhom jaħdmu f'ċertu setturi għal numru ta' żmien u li dawn jekk huma speċjalment billi jkunu żgħar ħafna tgħinhom jadattaw għal affarijiet li qed jiġru hemm barra. Ftaħt li ħafna punti fejn nistgħu niddiskutu. Però semmejt li ESG, semmejt l-aspett ambjentali. Taħseb illi Għawdex qed titlef l-identità ambjentali tagħha, taħseb illi forsi f'Għawdex hemm ċertu affarijiet li qed jiġru illi ħasru dak l-aspett ambjentali? L-Għawdex u l-ambjent huma sinonimi ta' xulxin għalfejn. Għax Għawdex mingħajr l-ambjent tiegħu jitlef dak li għamlu dak li hu. Issa, naħseb dak l-aspett li huwa l-aspett ambjentali qiegħed taħt teddida kbira. Il-Chamber fis-żmien li għadda skerat ruħa b'mod apert fuq dan l-aspett, mhux għax hi kontra n-negozju, għax il-Chamber hija ovvjament minħabba li tostaħħa hija pro business.
imma x'tip ta' business aħna rridu. Ma nistgħux aħna nibqgħu bħala gżira dipendenti iżejjed fuq setturi bħalma huma l-kostruzzjoni u l-proprjetà immobiljari li jekk inti tqis meta kkumparat ma' Malta f'għawdex jikkontribwixxu ħafna iktar. Meta tajt jikkontribwixxu fuq l-im livell? Fuq dik li aħna meta inti tara il-valur gross miżjud jiġifieri l-livell tat-istatistika. U tara s-setturi kif jikkumparaw ma' xulxin, f'Malta għandek is-setturi tas-servizzi kontribwixxu ħafna. Fimtek. Li f'għawdex dik hija assenti u mbagħad għandek is-settur bħall-kostruzzjoni u l-proprjetà immobiljari li kontribwixxu kważi d-doppju. Issa aħna qed ngħidu mhux dan ma jsehx Trevor, imma l-mod ta' kif iseħħ. Issa rajna bdil fil-politika reċenti li jindikaw għal xejriet iktar pożittivi. Għalxiex. Il-mod ta' kif jiġi ddiżinjat il-bini. Imma punt li qajmet iċ-chamber li aħna ma rridux nieqfu hemm. Ġa hemm paper pereżempju tal-Gozo Regional Development Authority għal id-design according to context. Li minn barra l-aspett tad-design tal-bini li jitqabel mal-ambjent u li ġarassa hemm policy fil-planning authority li rigwardja dan, issemmi anke fatturi oħra. Fatturi pereżempju li l-pjanar ma jridx jiġi konsidrat binja pereżempju ma jridx noħodha jien bħala binja biss stand alone imma l-binja fil-kuntest tagħha. X'effett se jkollha din fil-komunità. Issa hemm aspetti oħrajn, pereżempju hemm proposta oħra dwar id-Design Advisory Committee. Imma naħseb aħna rridu morru step oltre f'għawdex għall-ippjanar. Jiġifieri li aħna rridu nikkunsidraw. Meta inti qed tgħid l-ippjanar Trevor qed tgħid din it-triq mhux sempliċement għandi jien permess u nagħti il-permess għal dak il-bini. Ok, hemm il-permessi, hemm il-policies, imma jien komunità kemm tiflaħ. Triq kemm tiflaħ, tiflaħ triq pereżempju dawk it-tip ta' karozzi, jekk inti għandek pereżempju ħafna toroq li huma dojoq. Fimtek. Iġifieri l-aspett tal-parkeċ, iġifieri inti tibda tara l-affarijiet b'mod holistiku. Aħna għadna isma' dawn l-iżviluppi huma tajbin. Nixtiequ anke li l-proposti li l-Gozo Regional Development Authority għamlet fid-discussion paper reċenti jiġu adottati huma wkoll. Gozo Regional Development Authority. L-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali t'Għawdex. Inti fil-fatt l-Awtorità għall-Iżvilupp Reġjonali t'Għawdex li jinħolqod dan l-aħħar daħlet ħafna aspetti tajbin waħda fosthom il bil-liġi. Eta fil-liġi, kull entità governattiva, meta tagħmel konsultazzjoni dwar għawdex, trid tara għandix bżonn tagħmel dak li huwa Regional Impact Assessment, kif din se taffettwa l-għawdex. Li qed ngħid huwa li kien hemm żvilupp tajjeb, nixtiequ anke li l-iżviluppi oħrajn u l-punti l-oħrajn li tissemmi l-awtorità fid-discussion paper jiġu konsidrati wkoll u jittieħdu l-pass neċessarji hemmhekk ukoll. Imma qed ngħidu isma dan għandu jkun biss il-bidu. Irridu mmorru għal ippjanar b'mod holistiku biex nissalvagwardjaw tal-inqas dak li għandna. Ġa saret ħafna ħsara. Inkunu realistiċi, hemm ċertu żoni bħalma huma Marsal Forn u Xrendi li huma no-go area. Ma naħseb aħna f'għawdex forsi xi ħaġa li qatt ma saret u li inħoloq dak il-forum għal għawdex li ġabbar tetajiet bħal l-Assoċjazzjoni Għawċat Turizmu li għelna u l-qdiet ambjental li qed naqblu fuq ċertu prinċipji bażiċi dwar l-iżvilupp. Għadek kif għamilt statement interessanti, Mars għal forn mhux l-endi no-go area. Ma jiex nidħol fuq l-aspett ta' żvilupp hemmhekk, ferro fuq aspett ieħor u nixtieq norbtu ma' suġġett li jmiss mat-turiżmu. Li xhu tas-sigurtà? Mars għal forn. Jien naħseb hemmhekk Trevor irridu noqogħdu attenti għalfejn. Rajt intervent dal-aħħar fejn f'dawn l-aħħar deċenji f'Malta kellna ħafna mhux ħanoqgħod nidħol f'termini ta' partiti, ma kellna ħafna ċertu żvilupp soċjali li għenna, li ġabna l-qudiem li għenna. Imma dan l-aħħar donnu id-dibattitu mar mill-isu għal il-gwerra bejn il-klassijiet
marret għal fuq il-gwerra bejn ir-razzizz. U hemmhekk naħseb kont part of diskussjoni oħra u nemmen li dik timmerita analiżi serja. Prima sens. Interessant. Jien qatt no-go area fit-termini ta' żvilupp. Issa, inti qed issemmiluha fatt li ħafna minħabba li hemmhekk hemm ħafna appartamenti. U allura billi l-prezz tagħhom ta' kara jkun iktar baxx minn żoni oħrajn. Għandek ħafna nies immigranti nies li barranin li qed jaħdmu għawdex li jissettlew ruħhom f'dan żona. Aħna li rridu naraw huwa fuq l-aspett ta' integrazzjoni. Id-domanda tagħna hu aħna ħadd ma joqgħod jistaqsi min jagħmellu ċertu servizzi, x'in inti torna servizz tal-ikel mhux ħansemmi kumpanija x'in inti tara min jiġborluk iż-żibel min qed jaħdem fuq postijiet tal-kostruzzjoni tagħna minn huma l-waiters, ħadd ma jista' jistaqsi minn huma. Jifieri aħna rridu naraw aħna x'irridu f'dan il-pajjiż. U meta nitluha mirridu nevitaw għatlek. Qisu mhux id-dibattitu il-dik li aħna kien ikollna fuq il-klassijiet li jisma' aħna rridu nippromuovu l-klassi medja, rridu li n-nies ikollhom livell ta' xinaja. Illum qed immur jisu fuq ir-razzizz. Fil-waqt li aħna xi kultant ninsew li aħna stess għamilna il-dak tagħna li xejn tagħna f'pajjiżi bħall-Awstralja u l-Amerika u f'ċertu pajjiżi konna letteralment meqsin ta' tilgħin. Ġifier dak ma rridux nistgħu, jiġifier aħna dan għax xi rridu wassalna trever. Illum għandna ekonomija li tiddependi ħafna fuq il-barranin. Issa, aħna x'se nibqgħu naraw, se nibqgħu narawhom bħala dik jew rridu naraw kif dawn integrawhom. U jiffurmaw parti mis-soċjetà. Inkunu qed nilbsu kapestru jekk ngħidu ċertu problemi ma jeżistux. Li l-dik bejn ir-razzizz m'hemmx, imma naħseb imbagħad hemmhekk jidħol ħafna ir-rwol tal-istat li rridu naraw li jkun hemm ċertu livell ta' integrazzjoni, ċertu livell anke ta' edukazzjoni u dialogu li dawn in-nies anke ngħinuhom jintegraw u li jħossuhom parti minn komunità. Anke għax xi kultant forsi ninsew li dawn jistgħu joffrulna opportunità li aħna anke nikbru bħala soċjetà. F'imsens, opportunità, Daniel. Per eżempju, ngħid anke forsi mill-aspett reliġjuż, per eżempju, kont qed l-imsida, u x'kien kont l-imsida, stajt ninnota kumunità kbira ta' Indjana li ċelebrat il-qudiesa, tgħidli kemm kien hemm nies mill-Indja u nies Maltin. Jien ngħidlek nies li hemm il-kumunità Indjana u ftit Maltin. Ġifier aħna dawn li jna jistgħu jarrekkuna wkoll sa dak u aspett, anke bid-diversità kulturali tagħhom. Imma dan ma jseħħx minnhom għal għada, jrid ikun hemm proċess, jrid ikun hemm analiżi, jrid ikun hemm dialogu. X'hemm ma jista' jittieħed for granted fil-ħajja. Nkunu qatt ngħidu qed nilbsu kappestru jekk ngħidu ċertu problemi ma jeżistux, imma rridu mmorru oltre. Aħna bir-rata tagħna ta' twilit nistgħu nsostnu l-ekonomija tagħna. Il-pensjonijiet? Jiġifieri il-dawk jiġifieri aħna x'irridu? Rridu l-ekonomija tagħna tibqa' toppera jew ma nistax jien persuna minna okej ħanġibu hawnhekk biex jaħdem għall-ekonomija tagħna. Imma dan huwa bniedem. Ifimni, jien Trevor, jien dejjem għad prinċipju da għad tuf diversi fora, jiġifieri mhux ħajkun l-ewwel darba llum, l-ekonomija u s-soċjetà u jgħidu wkoll Papa Franġesku, l-ekonomija u s-soċjetà they have to go hand in hand with each other. Flimsens. Jekk ekonomija tiġri żejjed, se jiġri jibdew ikun hemm differenzi li pereżempju n-nies tkun qed bagħti. Sempliċi, jekk l-ekonomija tiġri żejjed ħad tibda tħalli n-nies lura. Lura. Ġifieri l-ekonomija s-soċjetà ma jistgħux jimxu waħda mingħajr l-oħra għax inkella se joħloqlok ċertu diffikultajiet. Hawnhekk qed naqbel miegħek 100% tinħalli lilek għaddej. Dan Trevor aħna f'kull ħaġa li nagħmlu u anke meta naraw il-barranin aħna xi kultant forsi wieħed jarawhom bħala fejn irridu narawhom bħala soluzzjoni, fejn irridu naraw bħala problema. We have to inkunu nafu dak li rridu. Bilanċ. Bilanċ u fl-istess ħin, mhux pereżempju nimbottaw biss l-aspett ekonomiku,
Nej, nu om anki inte grav. L'aspetto mangi l'inseoch, a koste l'inaraw l'euro. Anni, l'ekkol intrapriza jek tinsa l'aspetto man taħa, titlef il-ruħ taħa, titlef il-nis taħa u titlef kollox. Ridak l'aspetto man, jek kahna ninseo l-bniden f'dak kollu li namlu, it is going to create havoc. Parti minn l'aspetto man, u semmejta inti u koll, hija l-kultura. Jien kelli l-fortuna li jiena u inti ġejna flimkien minn Għawdex, allura kellna diskussjoni kif qed lek għamilna l-programm qabel fil-fatt ma rrekordi għajnieh. Però Daniel, il-kultura f'Għawdex, speċjalment issa illi ġejjin il-ġimgħa tal-Festi tal-Għid. Kemm huma importanti fuq livell ta' identità li jogħġbok ta' identità u però għat-turiżmu. Il-turizmu kulturali f'Għawdex jiffunzjona jew le? Jiffunzjona u baqalu ħafna iktar potenzjal. Ok. Issa, emmek, naħseb stajt innotejn, ma nilek xaġa biss, imma anki trid tara l-isfumaturi, trid tara il-background li hemm. Mena, il-kultura tmur hand in hand ma' settur volontarju f'Għawdex. Kif żviluppat il-kultura f'Għawdex? Inti qed innota l-kalendarju kulturali Għawdex għawxi u kalendarju kulturali rik ħafna. Ħafna. Issa dik ġej anke mill-aspett storiku għalfejn tgħidli. Għal inti qed tqgħod tinnota d-dati forsi ħan ikkota data ħażina ma jidhir li d-dioċesi Għawdex ġiet formata fl-1864. Ktara l-ewwel forma ta' tip ta' ta' dik reġjonali kena l-esperiment tal-Kunsil ċiviku u mbagħad kena l-esperiment kena il-Ministeru għal Għawdex li huwa l-esperiment l-iktar li qed naraw li dam huwa adegwat. Imma il-Knisja fis-seklu ieħor ġa kellha l-identità tagħha u għal deċenni sħaħ imliet il-lakuni tal-istat f'ħafna qosma. Issa minn hemm nibbet anki ċertu kultura, il-kant fil-knejjes, il-banet. U minn dan l-aspett f'Għawdex baqgħet jikber anki l-aspett kulturali. Illum m'għadhomx imorru hand in hand, ma ħafna nies baqa'. Ġifieri, imma ħafna nies li llum narawhom attivi ħafna mix-xena kulturali ħarġu b'xi mod minn dan l-aspett ta' knisja u l-aspett reġjuż. Mhu apparti mill-identità tagħna li huwa dak. Imma fejn il-Knisja long the years minħabba anke l-assenza tal-istat u minħabba li kienet ħadet identità li ħafna snin qabel, ifformat u format anke n-nies fiħdana. Issa, l-aspett kulturali għal Għawdex huwa importanti ħafna għalfejn. Kien hemm sens ta' volontarju, ta' volontarjat u kien hemm il-konsultazzjoni dwar settur volontarju u third sector u din sħaqta wkoll. L-aspett volontarju f'Għawdex huwa aspett importantissimu. Għandna challenges kbar għax għandna l-istudenti tagħna li ta' 18 jew inqas jiġu Malta l-edukazzjoni tagħhom u allura dak u speċjalment jekk jiddeċidu li jgħixu Malta qed nitilfuhom imma f'Għawdex naħseb anki minħabba wkoll il-fatt li baqalek inti sens ta' identità mal-postijiet fejn noqogħdu. U li dak tgħin ħafna. Issa il-potenzjal huwa qawwi ħafna. Ġifieri hemmhekk il-gvern along the years għaraf l-importanza tiegħu sostna s-settur volontarju biex ikompli għaddej bl-attivitajiet u l-inzjattivi tiegħu għalfejn. Għal kull gvern jaqbillu, għal jekk inti ħaġa il-gvern kieku jkollu jikkummissjonarju jorganizzaw dik il-ħaġa tiġi ħafna flus. Kieku kolli jsostni s-settur volontarju tiġi ħafna inqas issir anki. Riżultati ħafna. Riżultati ħafna. Kollok l-element lokali. Għax għandek l-element li n-nies iħossu parti minnhom dik il-ħaġa. U il-gvern along the years, matul is-snin, għaraf dell-importanza, u importanti li s-settur volontarju jżomm l-identità tiegħu, u importanti li l-gvern sostna u jkompli jsostni s-settur volontarju f'dawn l-qosma. U hemm dan is-sosten? Dan is-sosten, iva, iva, naħseb li hemm. Ħajjena u jkolli hawnhekk ħajkolli naqbel miegħek, mhux biex tagħmel programm politiku, anzi, però
Dik il-ħaġa li għal-festi tal-Milieti rċevejt programm mid-dar dettaljat ħafna. Għal-festi tal-Għajt il-programm huwa ta' xahar sħiħ, attivitajiet kuljum. Reġjun, għax jien għawda xi reġjuni, jisu gżira reġjun, jimxil qudiem jekk ikun hemm koeżjoni bejn kulħadd. Tant aħna żgħar u għandna xi kultant diffikultajiet li rridu naħdmu qid fit iktar minn ħadd ieħor. Jekk aħna ma naħdmux qid fit, ma jfissirx li mhux li se naqblu f'kollox jew li se naqblu. Imma importanti li kull entità taraf l-importanza ta' xulxin u jkun hemm viżjoni komuni. Dak l-aspett, issa kif attent, il-kalendarju kulturali huwa wieħed tajjeb u jien naħseb li l-ambjent imma l-kalendarju kulturali huwa dak li jagħmel l-għawdex dak li hu. Inti ħassib xi ħaġa x'imkien, ħassib konsert, ħassib wirjiet. Mhux biss reliġjużi, anke l-lum, anke wirjiet fl-artex, jekk inti tqis, pereżempju, ċertu setturi anki non governattivi jew jekk inti tqis li hemm ċertu mużewijiet indipendenti għandek bħal mużew, pereżempju tal-Kattedrali ta' Għawdex, għandek il-ħaġar li huwa parti tal-Fondazzjoni Belt Vittorja, li nkollu għaddej bil-wirjiet u għaw diversi sessjonijiet u kol ta' informazzjoni, plus l-entitajiet kollha fl-irħula l-opri il-dak. Fil-faddal, u dal-weekend hemm musical. Musical, u koll. Huma dak li jagħmlu l-għawdex dak li hu. U naħseb qed narfu, jien uħb ngħidilha, ħanilek, dan għala kien għala president tagħna Joe Borch, kien għala waqt dik tal-Inżulier, u għala f'termin tiegħu, kien għala waqt event l-Inżulier li sar fil-Greċja. U kien qal l-Greċja ma tiffunzjonax mingħajr il-gżejjer tagħha, għax il-gżejjer tagħha huma dak li għatuha l-identità tagħha. Issa fil-każ tagħna Malta ma tridx tara lill-għawdex bħala jisu dipendenza jew estensjoni, imma li għawdex fl-identità tiegħu u fil-dik tiegħu anke ta' reġjun. Fl-uniċità tiegħu. Fl-uniċità tiegħu jista' jikkontribwixxi lill-ekonomija. But it has to be given the right conditions. Irid ikun hemm il-kondizzjonijiet neċessarji. U hemm il-kondizzjonijiet tajbin f'opinjoni tiegħek palissa, palissa. Qed naraw, imma naħseb dej qatmu biżejjed. Għatmu bizzejiet. Bat il-Maltin jajdu lawċin għatmu ma kontenti. Għalfej għattajt għatmu bizzejiet. L-sfidi u ma kontinuament jimbidlu. Kultant nara ġifi not jienu xaħġa wara ħafna dejjem kienet hekk fl-istorja tagħna wara ħafna persistenza tagħna. U forsi dak li l-karattru persistenti tagħna jiġi minn dak il-mod. Ftip ta' ekonomija dan l-aħħar pereżempju rajna l-iskemi kollha li dejjem għandhom inċentiv iktar tajjeb għal out. Dik kienet battalja anke li għamilna ħna along the years li across the board meta tidħol inċentiva dejjem tkun aħjar għal għawdex. Imma jrid ikun hemm ħsieb li għawdex huwa reġun u għalhekk pereżempju inti aħna semmejna l-ewwel l-ippjanar. Ma jistax ikollok l-istess planning policy l-istess għal kulħadd. Inkella diżastri ħajsiru bħalma saru issa. L-istess fl-ekonomija. Jekk aħna nadottaw modell ta' reġjun, nadottaw modell li aħna naraw isma' ċertu niċeċ li aħna nistgħu naraw f'Għawdex. Dal-aħħar kont qiegħed f'webinar tal-GRDA, kont qiegħed mill-speakers u kien qed jiddiskuti l-manifattura f'Għawdex. U jien l-ewwel qed qajjem ċertu punti. Wan l-diskussjoni anke li kellna fil-kalz ma nistgħux nagħmlu l-passat. Għandna ċertu setturi li huma qawwijin bħal pereżempju inti għandek is-settur tal-manifattura tal-ikel li huwa settur qawwi importanti u li naħseb ħajibqa importanti. Il-paper, discussion paper, iddiskutiet anke dak li huwa additive manufacturing. F'termini sempliċi 3D printing aħna kif qed naraw jisu, imma f'aspetti oħrajn. Li jista' jkun modell ta' manifattura ta' jibqa' għandex iva. Imma issa aħna kif se nagħmlu biex naslu hemmhekk.
jekk inti aħna għandna pereżempju l-Innovation Hub, x'se jsir biex din nimlewha b'intrapriżi u f'liema settur ta' intrapriżi aħna rridu. Rajna affarijiet li rnexxew f'Għawdex, pereżempju il-campus tal-Queen Mary huwa inizjattiva li rnexxew f'Għawdex. U li juri li minkejja d-diffikultajiet kollha affarijiet jistgħu jsiru f'Għawdex. Basta they are given the right conditions to operate. Kelli ħansemmi aspett. Kelli diskussjoni tajba ħafna dan l-aħħar. U dil-persuna notat li hija persuna ċempel li sikwit li għandi rispett enormi lija. U għalt li ma trix tara biss l-infrastruttura jekk imma trid tara l-aspett ta' governanza, kif din se titmexxa. U għana dak l-aspett li rridu naraw, l-infrastruttura hija neċessarja. U nemmen li Għawdex baqalna ħafna xi jsir, speċjalment pereżempju fir-Rabat. Imma rridu naraw kif l-affarijiet se jitmexxew biex aħna naraw ir-riżultati possibbli. Issa, l-istorja dejja għalmitna. Semmejtlek l-aspett ta' djoċesi, semmejtlek il-Kunsill Ċiviku, semmejtlek il-Ministeru għal Għawdex. Li meta l-għawċin innataw l-għodda neċessarja biex huma jiggvernaw ruhom jew idaħlu, u rew l-affarijiet jistgħu jsiru b'mod tajjeb. Ħani fuq ftit momenti ta' riklami niġu lura biex inkomplu niddiskutu il-konnettività bejn Għawdex u Malta, il-famuż tunnel, il-turizmu li għadek għadna ma m-missejni kif suppost u aspetti oħra. Inkunu ma'kom ftit tal-minuti oħra. Grazzi ħafna. Fejn nista' npejjeb il-kannabis u fejn nista' nkabbar il-kannabis u kemm? Ma tistax tpejjeb f'post pubbliku jew aċċessibbli għal pubbliku. Ma tistax tpejjeb u issa anqas tkabbar kannabis fi preżenza ta' tfal u minuri. Tista' tkabbar biss sa' erba' pjanti kannabis għall-użu personali fir-residenza ewlenija tiegħek f'post li mhux aċċessibbli u viżibbli minn terzi persuni u jew mit-triq. For all your home improvement solutions, wood panels from our timber depot, we can cut it to size and deliver. Embark on home projects of any size, walk-ins, bedrooms, wall units, quality kitchens, easy to assemble. And don't forget your backyard too. In-store paint mixing and key cutting, a solution to all your hardware needs, home flooring options and endless decor possibilities. A world of DIY products and home finishings await you at PM Hobby DIY Center, Imre Hell Bypass. Think you're back tomorrow, 'cause the moment, the time is now. Can't stop getting high tonight, and the sun's going down, and we're feeling right. You know, oh, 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 oh. It's not gonna last forever. È bello camminare in una valle verde. Wasal biex taqlaq il-kamra tal-banju, tibdel il-madum tal-art, qed tfittex xi bennej, elektrixin jew bajjat, għandek problema fid-dranaġġ jew fil-bir, jew xi saqaf qed qattar, mela ċempel issa lill-każa kompleta fuq 2141-4933 għal serħan tal-moħħ u xogħol fil-ħin. In a jiffy. Travel with GoTo High Speed. For further information, visit our Facebook page or website gotohighspeed.com. Trid titgħallem il-computer? Dan huwa l-kors adattat għalik, organizzat mill-Fondazzjoni Azad. Sa tmim il-kors tiksab il-ħiliet kif tuża l-applikazzjonijiet tal-computer fil-ħajja ta' kuljum. Kull nhar ta' sibt mit 13 ta' April mid-9 sal-11 ta' filgħodu. Ar-reġistrazzjoni ċempel 99 47 15 49 jew 21 22 06 60. Inkella email lil rodrik.ajus
www.sothys.org.mt. Sothys beauty products for all skin types. Sothys for personalized beauty treatments at exclusive beauty salons. Sothys for your daily beauty routine. Sothys. Ready to switch things up this March? ESS is offering up to 30% off on all switches and sockets. Visit their Imre Health showroom or shop online at ess.com.mt. Iċċelebra l-festa tal-Għid il-Kbir ġewwa l-Cortile Restaurant. Il-ħadd 31 ta' Marzu. Għal din l-okkażjoni se inkunu qed inservu buffet għall-pes ta' 45 euro kull persuna u 20 euro tfal taħt 12-il sena. Biex tibbukja mejda ċempel 21-490-534 jew 9949-8903. Parking mhux problema. L-Għid il-Kbir fil-Cortile Restaurant. Il-Cortile għal dawk il-momenti żbieħ. Last milk tea. Wasal al saqqu ġdid? Titlifx l-opportunità. Silvia Bazar. We cater for all your household needs. JB Stores, making life affordable. Beta, 30 years of quality from our family to yours. Easter has arrived at Talleyrand, and you know what that means. Pop on over to one of our outlets today. Always worth it. Smajtu bl-offerti l-ġodda tal-Bartline? Għandna likom żewġ offerti bomba. Madun tal-art kresbanjol 60 cm kwadru bi-prezz speċjali ta' 14 euro il-metru. Ukoll madum 120 b'60 cm bi-prezz fenomenali ta' 17 euro il-metru. Dawn kollha sibuhom mingħand Bartline. Bartline tal-ħanda ħal-ormi ċemplu 21-44-76-98. Makeup by Janelle Marie bi prodotti Sothys. Skyline Plastic Works. Naqom l-uriżis telespettaturi ta' Net Television, tieni parti tal-programm Spotlight fejn illum qed niddiskutu għawdex flimkien mal-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Għawċija tal-Gozo Business Chamber ma' Daniel. Daniel, konna qed nitkellmu fuq ħafna suġġetti qabel ma ħafna u fadlilna ħafna x'niddiskutu. Qed nippruvaw nżommu naqra fil-qasir, għandi ħames topics li rrid immiss. Il-konnettività, kemm sfida l-għawdex? Hija sfida kbira. Jien ngħidlek hija sfida essenzjali min-natura tagħha stess li netta gżira. Jekk inti pereżempju qed ngħidlek l-airport. Ovvjament jekk jien pereżempju se naqbad l-airport, se naqbad ajruplan kmin fil-għodu, irid naħseb ħafna iktar kmin, irid naħseb għall-vapur, irid nara u qed niċċekkja t-temp. Nara li mhux se jkun mal-temp għax inkella irid naħseb ġurnata qabel. Ġimgħat ilu kemm għawdex fil-fatt ma stajtx taqsam lejn għawdex, jew minn għawdex ma stajtx. Kemm ħanidlek, il-konnettività hija l dik jekk inti pereżempju qed tara kumpanija tal-manifattura. Jew pereżempju timmanifattura l-injam, sempliċi anke fabrika żgħira li timmanifattura l-għamara. U ċed tagħmel installation Malta. Ovvjament, t-tiffekt erja 2-3 hours waiting time. Li dawk trid tħallasom il-ħaddiema tagħha kif inhu xiera, ma bħala xogħol. Allura inti l-profit margin anke tal-interapriżi, it's on all levels fuq l-aspett edukattiv. Jekk jien irid imur pereżempju l-ħaddiema tagħna, jekk iridu jmorru l-ħadd flgħaxija,
والħat flasġi għaj kun jam kjuż gbar. Jekk irrit ninżel. Jekk trid tirrispondi, rispondi. Ma tirrispondix. Il-mistoqsija li aħna minn lek. L-irrit ngħid. Il-kumment li għam li sar ftit ġimgħa ilu mill-chairman tal-Gozo Channel biex ma taqbadx il-bafur bejn il-ħamsa u t-tminja. Ma x'nidħol f'aspett politiku. Kemm hu fattibbli. Ija ħanilek, ma nixtieqx nidħol, ma nixtieqx tidħol fija bħala kumment għax jien ma nħobbx nikkummenta fuq affarijiet iktar fuq il-mod ta' kif aħna rridu naraw huwa fatt li issa rridu naslu għal deċiżjoni. Meta tgħid deċiżjoni fuq xiex? Ifhem, il-kamra ta' negozju għal għawdex dejjem kienet favori permanent link. Diskussjoni that has been shelved, but By both parties? Ma nafx, ħankun onest. Ija xi ħaġa li ħarġet, kien ħarġet call for expression of interest, kien hemm kumpaniji interessati, iktar minn hekk Trevor, x'se nagħmlu fuq għawdex? Jekk inti għandek dawn il-vapuri li issa kważi dawn kienu vapuri li ġew magħmula for 25 years their lifetime. Now they are nearing the end. The 25 years. Dan ifisser ukoll li inti għandek. Il-vapur il-Grik? Il-vapur il-Grik dak għandu ħafna iktar. U għandu ħafna diffikultajiet għalkemm jgħabbi ħafna karozzi. Imma, jiġifieri, aħna x'irridu minn għawdex? Se nkomplu ninvestu fuq il-vapuri, jekk se nkomplu ninvestu fuq il-dik marittimu, irid isir investiment qawwi u jrid isir kemm jista' jkun mal-ħajra. Jekk aħna mhux orjentati l'hemm, aħna rridu naraw imbagħad li jisma' semmolu fuq il-permanent link, why jekk għaliex aħna ma jistax ikollna diskussjoni mhux qed ngħidlek il-pożizzjoni tal-Kamra kulħadd jaf fuq il-permanent link fuq is-subsea tunnel jew kif konna naraw aħna. Fuq xiex? Subsea tunnel. Tunnel taħt il-baħar. Konna rajna esperimenti fil-Faroe Islands li qed jaqdu dawn. Issa, argument li tqajjem fuq it-tunnel kien fuq il-permanent link kien li l-ibdan per eżempju se jżid iktar karozzi f'għawdex. Ma n-nies ġa qed jaqsmu, qed naraw il-kjus li qed ikun hemm fil-ġimgħat, anke per eżempju ġew għadot ġew anke qed isiru ċertu arranġamenti fit-triq li tagħti ċerkew anke minħabba. L-ammont kbir ta' karozzi li il-karozzi ġa qegħdin. Xorted jiġu. L-iżvilupp ġa sar. L-iżvilupp mhux ħaj jikkontrollah jew inaqsu t-tanel, l-iżvilupp se jikkontrollah il-politika, il-policies, mhux it-tanel. Irridu naraw. Se mmorru fuq din, allura ħan investu fuq il-vapuri, jew se mmorru fuq il-permanent link. Imma xi ħaġa trid issir. Ma stawx nibqgħu fejn aħna. L-istatus quo ma jistax jibqa'. Ma jistax jibqa'. Mhux sostenibbli. Mhix sostenibbli, is-sitwazzjoni qed turina. Ħafna nies illum rajt li sew xtraw it-tieni proprjetà tagħhom f'għawdex. U l-argument, dan l-argument, qed isir mal-gvern biex b'mod jew ieħor tittieħed deċiżjoni flim direzzjoni ħammorru iktar vapuri jew it-tanel. Dejjem konna ċari fil-dik tagħna, fil-pożizzjoni tagħna, veru li aħna niffavorixxu dik l-opzjoni, imma xi ħaġa trid isir. Ma xi ħaġa trid isir. Ħantik xenarju. Jiġifieri jekk aħna ħanilek Trevor, jekk aħna se ninvestu fil-vapuri, se ninvestu f'konnettività. L-ewwel nett il-vapuri. Bil-forsi terġa' tinvesti fihom il-vapuri. Bil-fors. U trid tinvesti anke llum hemm anke qed naraw esperimenti li jsiru b'enerġija nadifa. Għax wieħed li ma jqis xogħol il-vapuri bejn iż-żewġ żejjer huma uħud mill-iktar li kkawżaw Ninissu, pollutants, jiġifieri anke din l-ottika ta' sostenibilità rrid naraw. Issa, jekk inti ħatara dak l-aspett u hemmhekk tidħol l-electrification, minn allura rrid nibda naħseb għall-electrification tal-portijiet tagħna. Għalhekk iridu jsiru ċertu deċiżjonijiet. Għax inti kollox ma jistax isir deċiżjoni ma jistax tittieħed f'iżolazzjoni ma trid tkun bħala parti katina ħolqa. Għalhekk iridu naraw fejn se mmorru U nal-aspet, ġahedin. Publikajtu position papers fuq dan kollu jew il-Gozo Business Chamber? Throughout the years, jiġifieri kemm fid-dokumenti aħna nħorġu dokumenti aħna tal-budget li huwa dak, nħorġu anke responses to consultation, anke ġermet qabel elezzjoni
ġenerali, mux ta' preparlamentari Ewropej, nħorġu jisom pożizzjoni ċara fuq kifet naraw fis-snin li ġejjin, u l-konnettività għalina dejjem konna ċara fuq dak l-aspett. Ġifieri, rridu nieħdu deċiżjoni, imma s-sitwazzjoni ma tistax tibqa' ili hi. Issa, jista' jkun hemm argument, Trevor, li jgħidlek imma qed inżidu l-karozzi. Iva, imma jekk irridu nagħtu mod alternattiv tan-nies biex taqsam, mena it's all about strategija strija, diversi numru ta' azzjonijiet. Mena rridu ntejbu it-trasport pubbliku f'Għawdex. Irrid ikollna timetable tal-fast ferry li pereżempju mhux bħal issa tieqaf għalt li terba' sigħat, imma bħalma ġara. Li topera dik kienet xi ħaġa teknika u ma nidħolx fiha, imma li inti jkollok pereżempju gap fix-xitwa ta' bejn il- tetta numru ta' sigħat. Jekk aħna rridu mmorru li ngħidu isma' n-nies aqsam taqsamx bil-karozza. Minn irid ikollna din. Irid ikollna servizz ta' trasport pubbliku li jaqgħad il-ħin kollu ma' xatt u fil-fatt dik esperjenza. Għalhekk irridu naraw li ngħidlek Trevor, irridu naraw fejn se mmorru u niddeċiedu. It-tunnel, diġà semmejtu ftit. It-tunnel, għalfejn il-Gozo Business Chamber favur it-tunnel. Chamber along the years kienet rat li hija opzjoni vijabbli għal Għawdex. Rat li barra minn hawn saret b'mod konsistenti u ma ħolqotx diffikultajiet u hi sarata bħala dik l-opzjoni li lill-Għawdexin jishom ma jibqax dik id-diffikultà li inti tista' tagħmel deċiżjoni x'illum x'in. Ħanqot Malta, ħanqot Għawdex, ħafna jiddeċiedu li jekk jistgħu jagħmlu xogħol remotely jistgħu joqogħdu f'Għawdex. Imma mhux għal kulħadd dan hu possibbli, inti kollok bżonn titla' Malta. Jekk jien għandi bżonn titla' Malta, xi ħaġa li m'għandix l-istennija, m'għandix dik id-dependenza fuq il-vapur, issa dik hemm riperkussjonijiet oħra. Jiġifieri fil-qafas tal-Unjoni Ewropea l-fatt li jekk inti kollok tunnel ma tibqax tiġi meqjus. Bħala gżira. Reġjun għandek diffikultajiet sa fejn naf jien ġifier sta nkun żbaljat. But bħala gżira. U hemm minn anki dak li jaffettwa l-identità tagħna. Imma iċ-chamber rat anki xed isir kienet hi li kienet ikkummissjonat anke studju fuq dak l-aspett u ffavoret dik l-opzjoni. Issa aħna qed ngħidu. Okej, dak, imma x'mod trid issir. Għax inti pereżempju soluzzjoni li tqajmet u li jrid ikun hemm it-trasport tal-massa u li t-trasport tal-massa jibqa' dej li jieħdok anke f'Għawdex. Jekk ħanamluh dan, xorta rridu tunnel li jaqgħad lil Għawdex u l-Malta. Ġifieri dik li importanti u fis-settur tat-trasport u li truħ anke f'Malta. U f'Għawdex iktar u iktar, għax aħna niddependu b'mod essenzjali fuqu. Fuq il-fuq, jid naraw fejn se mmorru. Jista' jkun ukoll Trevor, aħna ma neskludux waħda l-oħra għax il-problema tagħna x'inhi. Bħalissa nindependu biss fuq il-vapur. Il-vapuri. Vapuri. Ktiġri xi ħaġa, ktiġri xi ħaġa, Għawdex jieqaf. Jiġifieri, aħna rid ikollna kieku jkollna more than one option. Daniel il-vapuri, one does not preclude the other. U l-famuża airfield qatt ma terġa' tissemmiet. L-airfield is-sensazzjoni tagħna li din se ssir hija airfield rulari, jiġifieri wieħed mhux ma jistax jikkompara ma' aeroport, imma li tagħti naħseb skop anke għal ċertu niċċeċ ekonomiċi ġodda. Why not? Jiġri jkollok konnessjoni tal-ajrum ta' Għawdex, m'Għawdex, Għawdex ma' Malta u kwa. Kienet fil-passat, Trevor. Iva, niftanti kellek. U anka kellek il-harber, il-famuża harber. Imma qabel kellek il-helikopter. L-lum qed naraw li l-helikopter mhux da' sexis. Viabli. U iktar u expensive. Imma l-lum hawn soluzzjonijiet tal-ajru jistgħu jkunu tajbin, ovvjament. Iktar ma tagħti opzjonijiet lin-nies, iktar huma tajbin. Kif qatlek, waħda ma tiskludix il-oħra. Il-settur ta' turizmu. Inti semmejt li l-ekonomija kull ma jmur dejjem tinbidel. Jiena li dejjem kelli l-impressjoni li l-settur ta' turizmu hija waħda mill-pilastri ewlenin tal-ekonomija Għawdexija. Għada l-istess? Qed tbiddel Trevor, qed tbiddel. Mal-COVID kellna aspett li jimpatta ħafna. Jew għażdet ħafna t-turizmu domestiku.
Jien naħseb it's there to stay. Il-turizmu domestiku? Għalfejn, ħafna xtraw it-tieni proprjetà tagħhom f'Għawdex, għawel dak li jkun qed jara anke l-Għawdex bħala post iktar kwiet, minn fejn jaħdem, minn fejn forsi. Minn fejn jgħix. Minn fejn jgħix. So dak l-aspett aħna irid jiġi kkunsidrat. Il-turizmu għandu d-dinamiċi tiegħu. Jiġifieri llum m'għandek nies li they prefer a much shorter stay. Li jixtiequ jaraw pajjiżi diversi fil-waqt li Għawdex kien jiddependi iktar fuq dik li huwa turizmu repetittiv. Għada se jkun hemm konferenza dwar dan mill-GRDA li għandha survey fuq it-turizmu, hopefully hemmhekk anke naraw iktar trends li naħseb għandhom jagħmlu. Imma it-turizmu qed jinbidel. U naħseb kif qed jinbidel it-turizmu qed ipoġġina f'post aħjar, anke mix-xogħol tajjeb li qed isir mid-diversi entitajiet f'dan rigward. Kif jirreklamaw il-Għawdex. Ġas sena sħiħa illum il-ġurnata. Illum naħseb qed immorru lejn dik. F'Għawdex kellna ċertu gaps. Qabel għadhom, imma naqsu ħafna llum. Illum anke minħabba t-tibdil fil-klima li qed ikollna. Dak huwa aspett ukoll. Li qed insemmu li rridu nsemmu. Illum jekk aħna għalhekk tru ma nistgħux inħallsu aħna f'Kappestrek, it-tibdil fil-klima qed hemm u aħna rridu noqogħdu anke bħala entrepriża nagħmlu aħna. Għalfatt li pereżempju ħafna nies illum ngħidlek li jiddeċiedu li they do not ma jiġux pereżempju fil-perjodi sħan tax-xitwa imma li l-istej tagħhom il-mur għal Ottubru Novembru qed naraw staġun itwal. Tas-sajf. Tas-sajf. E dak japplika għal turizmu domestiku u anke naħseb barrani. Is-settur tal-agrikoltura. Anke għal fatt minħabba l-insularità, l-pitkalija qiegħda Malta. Kemm taffetwa? Jiena llum il-ġurnata fejn noqgħod jien in-nadur ikellmuhom xi bdiewa u jgħiduli fuq il-problema li għandhom mhux biss biex ikabru l-prodott anke minħabba nuqqas ta' xita, però biex iwasslu l-prodott u jbijawh. Trever, ma jidlekx li huwa wieħed mis-setturi li iktar aware minn ċertu problemi imma li nista' nsemmilek u li nemmen dak huwa settur li jista' jagħti ċertu valur miżjud imma li hemm ċertu problemi marbutin miegħu. Jagħti valur miżjud jekk inti llum għandek pereżempju issa ma rridux immorru fuq modelli tal-agriturizmu ta' sqalliex hemmhekk inkunu sejrin żbal. Għandek l-art għandek. Imma li jistgħu jikkontribux jekk inti pereżempju għandek dal prodott u se tbiegħu fil-pitkalija ovvjament il-kosts huma ikbar il-prodott biex iwaslu f'Malta huwa il-kosts huwa ikbar. Issa ma ninsewx ukoll għax jien nħobb inpinter stampa ċara. Hemm għajnuna li bdiewha biex iwaslu l-prodott tagħhom hemmhekk fuq it-trasport, ġifieri tajjeb li wieħed isemmi hemmhekk. Imma il-fatt u li llum hemm ċertu problemi. Waħda li hija pereżempju l-frammentazzjoni tal-art. L-art dejjem iktar tiċkien, meta inti jkollok art li qed tiċkien, kif jemmuna l-ekonomist u l-ekonomist of scale huma dawk li huma. Art tal-bdiewa li mhux tagħhom. U hemmhekk qed naraw li l-prezz tal-art agrikola qed tiżdied. U anki ċertu nies li minħabba li s-settur agrikolu mhux wieħed li huwa ta' ċertu profit jiddeċidew. Ma għandhom ċertu affarijiet. Għandek ċertu affarijiet li jiskjujawh imbagħad. Skjujawh għażin jagħtuh. Li hija l-burokrazija. Il-burokrazija. Li inti għandek ċertu inċentivi tal-Unjoni Ewropea li l-mod ta' kif qegħdin, pereżempju, wieħed ikun iktar profitable għalih li pereżempju din l-għalqa jkabbarha, pereżempju f'affarijiet li se, per esempio, biex jitomaw il-bejja, min li dik l-art. Biex tkabbar affarijiet għallikel għallikel. So, ma nafx eżatt, imma nisma dawn l-affarijiet b'mod kontinwu. Min, per esempio, jaħdem f'ċertu settur, per esempio, tal-enep, tal-venikultura, jisib ċertu problemi biex jisib b'diwa. Per eżempju, iħajjarhom biex jibdru il-prodott tal-għena biex ikun jista' jixtrihom. Ġifieri aħna rridu naraw daw id-diffikultajiet. Is-sinerġija li qatt u li pereżempju jekk jien għandi vinikultura llum pereżempju offru tours fl-ambjenti tagħhom. Ġifieri hemmhekk hemmhekk jista' jkollna s-sinerġija mhux biss għax aħna konna naraw agriturizmu mingħajr ikollok il-post fejn toqgħod
لا إسا هيك كنت فاوضة شاندك ستور قوي بيوها أفنا طيب تسلف كيترينج اكوموديشن تتخلق ديك السنرجي اللي عال من يكون ريت استطاعت الاسبرينسة تالاقريكولتورة إما نمش اتفهم il-business irridu jikalmu xuxi, il-Gozo Business Chamber iġi businesses differenti u biex iġalom, pero daku għawi daku għawi għet mil-diktana esperiment li kellna tajjeb ħafna dan l-aħar u l-irne xak jen per eżempju fil-settur ta' real estate tal-proprietà immobiljari li inaqdu fl-imkien u għallura għawi għet iħall l-interessi specifiċi tiegħu biex jiddiskuti fuq issues li huma kienu huma per eżempju li qajmu li jisma il-mod ta' kif qed nibnu u l-mod ta' kif per eżempju qed jitħassru ċertu lokalitajiet tagħna minħabba żvilupp li jkun insensittiv. X'lindew ma jsal fuq. Qed ibaxxi il-prezz tal-proprjetà, il-kwalità tal-proprjetà. Għalhekk meta qed lek triver l-ekonomija u s-soċjetà jmorru ma' xulxin. Iva, naqbel miegħek. Għandna x'kienet intalfu l-prodott tagħna sembiju. Jekk jienet inbih pereżempju appartament jew binja f'lokalità. Nixtieq hawnhekk ukoll nagħmel referenza ftit tal-ġenetilu kellkom il-laqgħa ġenerali annwali u kien hemm ċertu tibdiliet u għandkom president ġdid, il-president ġdid Michael Gallia, minn hawnhekk nixtieq insellimlu ngħidlu proset ukoll tal-kariga l-ġdida, però kif tkellimna wkoll qabel il-president ta' qabel ħajjibqa' involut Joe ħajjibqa' involut, Joe għandu esperjenza li kiseb f'dawn l-aħħar snin billi chamber tista' tkun żgħir, ma tista' tagħmel ħafna differenza. Aħna dal-aħħar minn dejjem konna jinna snin kbar parti mill-Inżuler, imma dawn l-aħħar għall-beneficju tat-telefono. L-Inżuler hija qisha l-organizzazzjoni li tiġbor il-kmamar tal-kummerċ tal-gżejjer. Okay. Fuq livell Ewropew u tagħmel lobbying fuq livell Ewropew. U għamilna hija esperjenza li għalmitna għax Joe u anke Michael kellhom l-opportunità li jintervjenu f'diversi fora. Joe minn barrek għandu esperjenza kbira jirrappreżenta l-Kamra ta' Negozju anke entitajiet oħra f'diversi qosma. U allura u kellu il-pjaċir li jibqa' jagħti l-kontribut tiegħu fil-Kamra u aħna kuntenti ħafna b'dan. Domanda personali, issa kurzita tiegħi. Il-Gozo Business Chamber tifforma parti mill-MCSD għandha siġġualija fl-MCSD? M'għandix siġġualija fl-MCSD. Għalfej. Hija liġi tal-MCSD li huwa l-Kumitat Reġjonali għal Għawdex li għandu. Issa il-Chamber ġiet eletta Joe Borch biex ikun il-Chairman tal-Kumitat Reġjonali għal Għawdex u tirrappreżenta l-Kumitat Reġjonali f'dak il-post. Ok. Kieku tkun, mhux qed ngħidlek, għax aħna għandna organizzazzjoni li dejjem tkellimna favur Għawdex. Inti ma tistax tkun organizzazzjoni titkellem favur in-negozji biss, trid titkellem favur Għawdex. Imma huwa fatt li jekk inti ma jkollokx siġġu flimkien mal-organizzazzjonijiet l-oħra, ovvjament aħna hemmhekk qed nitkellmu għal kulħadd. Allora ma nistgħux nitkellmu biss favur l-intrapriża and rightly so dak huwa dmir tagħna. Imma il-fatt li entitajiet oħra tan-negozju għandhom ir-rappreżentanza tagħhom u tagħna mhix preżenti dik għalina ovvjament ma nkunux nistgħu f'dik li jidħol l-intrapriża u l-ekonomija immexxu l-aġenda kemm nixtiegħu. Dan nagħmel mistoqsija oħra. Relatata issa mal-kunsilli lokali. Taħdmu viċin mal-kunsilli lokali, jitfit mal-kunsilli lokali, hemm proġetti flimkien mal-kunsilli lokali. Il-Gozo Business Chamber għandha wkoll l-uffiċċju tal-Europe Direct f'Għawdex li jaħdem ħafna fl-iskejjel. X'inhu l-Europe Direct? Il-Europe Direct huwa l-Kummissjoni Ewropea għandha numru ta' uffiċċji madwar Malta u Għawdex għandha tlieta preċiżament is-sem, wieħed taħt is-sem, ieħor taħt il-kor u f'Għawdex u aħna. Li jagħmlu jmexxu l-aġenda tal-Unjoni Ewropea fl-iskejjel, pereżempju s-sanna l-Parlament Ewropew allura l-elezzjonijiet semmexxu ċertu awareness. Ovvjament
kull uffiċċju jkollu l-diktan. Aħna naħdmu ħafna fl-iskejjel u fuq iż-żgħażagħ. Ġifieri anke bħala chamber naħdmu ħafna fuq iż-żgħażagħ għall-aspett taż-żgħażagħ għax nagħmlu dawk huma l-futur tagħna. U però anke l-preżent. Huma l-preżent u l-futur it's both of them. So nipprovaw nagħtuhom l-assistenza u nagħtuhom platform fejn huma jistgħu jsemmu l-dik tagħhom. Ġir mal-kunsilli hemm, ċertu. Hemm per eżempju inizjattiva partikolari kienet Building Europe through local councils. Fehem per eżempju ġibna kien hemm id-diskors ta' von der Leyen li huwa diskors tal-istat li qed tagħmel, badni u ddiskutajniha flimkien mal-kunsilli lokali. Ikun hemm konkurrenza jew? Ikun hemm, ovvjament, wieħed ma jridx jinsel dawn il-kunsill lokali huma part-timers, ġifieri. Volontarjat kważi. Volontarjat, ġifieri li jkollok numru li attendi diġà it means a lot. U issa pereżempju għandna inizjattiva oħra li se naħdmuha mar-Reġjun Għawdex li jiġbor il-kunsill lokali fejn se niddiskutu mal-ambaxxaturi taż-żgħażagħ u anke flimkien mal-Aġenzija żgħażagħ what it means for them. As a region within the EU, ximpatt għandu. Anki in-view tal-importanza li jisma. U importanti għana nivvotaw fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew għax hemmhekk kunu qed niddeċiedu l-Unjoni Ewropea fejn sejra. Semmejt l-Università, semmejt kif għandek issues ta' konnettività u għandek issues oħrajn. Nima nafx jekk rajt xi rapport ta' minn għalija Ernst & Young ta' ftit xrilu dwar l-ammont ta' żgħażagħ l-universitarji li jixtiequ jitilqu barra mill-pajjiż. Bħala Gozo Business Chamber l-ONET di tħossuha, tesperjenzawha, tarawha, ikellmukhom fuqha u t-tieni nett jekk huf hekk tinkwitak. Ħajlek. Aħna diskors tagħna huwa differenti. Aħna rridu l-inħolqu l-opportunitajiet f'Għawdex għal min irid, min irid għax dik hija deċiżjoni personali, jista' jkollu l-opportunità tiegħu ta' xogħol f'Għawdex. Issa huwa fatt li aħna ma nistgħux nħolqu kollox għal kulħadd. U għalhekk kollox jorbot waħda mal-oħra, aħna jrid ikollna ambjent vivibbli. Issa nies qed jiddeċidu li jiġu Għawdex u joqogħdu minn Għawdex għax l-ambjent huwa aħjar. U għalhekk u importanti li nissalvagwardjaha. Bħala bniedem li fil-fatt tagħmel dik iċ-ċaqliqa li tlaqt minn hawn u mhux ngħix Għawdex hija l-paċi u s-serenità. Nixtieq kliem naħseb importanti ħafna llum il-ġurnata. Fid-dawl anke tas-saħħa mentali. Illum aħna rridu naraw li ovvjament il-framework li aħna ħloqna żgħażagħ tal-Unjoni Ewropea tal-mobilità llum għandhom iktar opportunitajiet. U naħseb għanna nħallulhom dik l-għażla. L-importanti imma li mhux jagħmlu dik l-għażla għax inġelin, imma għax iridu. Issa jien aħna nista' nitkellem l-iktar minn Għawdex, ovvjament jien naħdem Għawdex għax jogħġobni Għawdex u niddeċidejt li naħdem f'Għawdex. Imma importanti li aħna nħolqu dawk l-opportunitajiet u fl-istess ħin li nħallu lill-ambjent tagħna u ambjent li jien l-komuntajiet tagħna u dan mhux biss għal Għawdex ma' wkoll għal Malta. Daniel, jiena fuq dik in-nota nixtieq. Nirringrazzjak tal-li ġejt illum magħna. Nirringrazzjak tal-mod kif tkellimt b'imħabba ġenwina lejn Għawdex u lejn l-aspett ħolistiku ta' Għawdex u tilleħ nett li ukoll il-qajt l-istadina tiegħi u kelli l-opportunità nsir nafek, speċjalment dal-għodu f'dik id-diskussjoni li kellna. U nselli wkoll l-Edward Said li ntqajna miegħu fuq il-vapur li wkoll ipparteċipa naqra f'dik id-diskussjoni. Grazzi ħafna, Daniel, grazzi lilkom, telespettaturi ta' Net Television, ringrazzja wkoll it-tim kollu illi jkun qiegħed hawnhekk biex jgħinna ntellgħu dan il-programm u nfakkarkom li l-edizzjoni oħra tal-programm Spotlight ikun magħkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Grazzi ħafna.
ġa segwi dan il-program fuq Net On Demand.